Int Kapaċi hija l-kampanja li tnediet fil-bidu ta' Ġunju biex tindirizza l-Vjolenza Abbażi Tal-Ġeneru f'pajjiżna. Il-Kummissarju għall-Vjolenza Abbażi Tal-Ġeneru, l-Vjolenza Domestika, Audrey Friggieri sostniet li isem il-kampanja jagħti kuraġġ lil dawk li bħalissa għaddejjin minn mumenti diffiċli u li ma jafux kif se joħorġu minnhom. Allura qegħdin nippruvaw, semmejna l-kampanja Int Kapaċi biex aħna qegħdin ngħidu isma' verament inti kapaċi minnek jiddependi tieħu l-pass li jittaffi il-problemi li qed tgħaddi minnhom għax huma affarijiet li jissolvew. Il-kampanja Int Kapaċi hija waħda edukattiva u tqajjem kuxjenza biex wieħed jaraf ma' min jagħmilha u kif jaraf għal liema relazzjoni ikun diħel fiha. Aħna li qed nippruvaw nagħmlu huwa ngħinu n-nies ikollhom relazzjonijiet aħjar u x'għandu u anke ngħinuhom jifhmu fejn iridu jmorru, x'iridu jagħmlu biex ikollhom relazzjonijiet aħjar għax finalment l-abbuż u l-vjolenza huwa riżultat ta' relazzjonijiet fqar. Il-Kummissarju Friggieri sostniet li ħafna drabi dawk li ma jirrikorrux għall-għajnuna tkun għax jaħsbu li huma kapaċi jerfgħu pis aktar minn dak li jifilħu. Spjegat li l-abbuż ma jarax ġeneru fil-waqt li ċertu problemi huma aktar komuni milli naħsbu. Ġenituri ċaħdu minn uliedu, ċaħħada minn ulieda, f'logħba ta' poter hija kattiverja. Alright? U aktar komuni milli naħsbu. Finalment il-messaġġ tal-kampanja huwa wieħed ċar biex tittaffa pjaga soċjali. Nixtiequ li tkun xi ħaġa kontinwa, għaddejja. Il-messaġġ jibqa' jasal kontinwament. Qegħdin ninvolvu persuni maħbubin min-nies, personalitajiet popolari, magħrufa, għandna atleti, għandna politiċi, għandna attivisti, għandna artisti, kantanti, kittieba, nies magħrufa minn kull ambitu tal-ħajja biex kemm jista' jkun nolqtu l-ikbar numru ta' nies possibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.